Meta l-Gvern kien qed jippreżenta l-budget għal din is-sena, il-Partit Laburista, il-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali wissew li tkabbir ekonomiku li qed jikkwota l-Ministru tal-Finanzi ma kienx realistiku. Illum 8 xhur wara il-fatti qed jagħtu raġun lilna u qed jgħidu li l-Gvern ma kienx jafx qiegħed jgħid dwar l-ekonomija. Iva, fil-qasam tal-ekonomija, it-tmexxija ta' Gonzi-PN hija amateur. Joseph Muscat qal li huwa minnu li Malta għandha rata ta' qatt baxxa, iżda jibqa' l-fatt li pajjiżna għandu t-tieni l-inqas rata ta' parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jemmen f'pis inqas ta' taxxi. Iż-żieda fit-taxxi għandha tkun l-aħħar għasla dejjem. Inti trid tistimula l-ekonomija billi tabbija bl-inqas biżiet possibbli. Inti ma qed joħloqlok il-ġid, ma qed joħloqlok ix-xogħol, trid tabbih mill-inqas, anzi trid tinkoraġġih u mhux tabbilu aktar taxxi. Gvern ġdid jara li pajjiżna jirreġistra tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd bi proġetti kapitali li jrendu u li joħolqu x-xogħol produttiv. Gvern ġdid ħajkun qed jaħdem aktar minn qatt qabel sabiex ikun qed joħloq ix-xogħol u xogħol produttiv. Permezz ta' proġetti mhux bħal Parlament il-ġdid illi mhux qed joħloq xogħol, għax wara qed jgħid il-Prim Ministru għax hemm in-nies jaħdmu fuq il-binja tal-Parlament il-ġdid. Allura kif nispiċċa aħna ġew nħottuh ħalli nkomplu noħolqu aktar xogħol. Il-mexxej Laburista ddikjara l-fiduċja sħiħa tiegħu fis-settur tan-negozju. Jien pro-business u ħanibqa' pro-business. Ġifieri jien nemmen. Mhux pro-labor għandek tkun inti jew? Jien għandi nkun pro-business. Taf għaliex għax meta tkun pro in-negozju qed tkun favur ix-xogħol, għax permezz tan-negozju toħloq ix-xogħol.